Ninaqdu għal Malta nadifa. Din kienet lajta li dwit fit-toroq tal-Belt Valletta f'dik li kienet it-tieni protesta f'temp ta' ġimgħa. Protesta li fija parteċipaw eluf ta' żgħażagħ, studenti, għaqdiet varji akademiċi u nies minn kull settur tas-soċjetà illuħon u triq ir-Repubblika. Preżenti kien hemm ukoll il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech. In-nies li ħadu sehem f'din id-dimostrazzjoni kienu qed jipprotestaw mhux biss kontra l-attakki kontinwi u bla preċedent li qed jagħmlu l-Prim Ministru Robert Abela u l-Gvern tiegħu fuq il-ġudikatura u l-ġurnalisti, imma anke blajta sabiex tintrefa r-responsabbilta mill-Gvernatur tal-Bank Ċentrali u ex-Ministru Laburista Edward Scicluna. F'din il-protesta tkellem il-President Onorarju tal-Għaqda Repubblika Robert Aquilina illi saħaq li l-Prim Ministru Robert Abela qed jagħmel totalment il-kontra ta' dak li ħalef għalih fil-ġurament tal-ħatra tiegħu. Fl-għaqda hemm is-saħħa u l-lejla qegħdin 22 għaqda maqudin fil-ġlieda għas-sewwa, maqudin għal Malta nadifa. Il-koll flimkien qegħdin nuru lill-poplu Malti min verament iħobb lil pajjiżu. Il-protesta kienet indirizzata minn neputija ta' Defni Caruana Galizja Megan Malija, illi tkellmet dwar l-importanza li kull individwu isemma il-vuċi tiegħu. How she was murdered because she was investigating corruption and the crooks could not silence her any other way. Preżenti għal din il-protesta kien hemm Pia Zammit, attivista u membru fl-Għaqda Repubblika u Occupy Justice. Il-kelma ta' Prim Ministru għandha impatt qawwi fuq il-poplu. U dan Abela jafu, u jafu sew. Qed jappella l-kalma u fl-istess nifs qed isaħħan l-irjus. Qed jabbuża mill-awtorità li għandu. Tkellem ukoll l-ex-preżentatur Norman Vella, il-persuna li din il-ġimgħa kien konfermat li saret diskriminazzjoni politika mill-gvern fil-konfront tiegħu. Il-poter politiku m'għandu qatt jintuża għal vendikazzjoni, m'għandu qatt jintuża biex ikunu kastigati il-ġurnalisti, il-ħaddiema u l-funzjonarji tal-Istat li jgħidu le jiena mhix se mbaxxi rasi. Indirizzat il-folla preżenti Sara Xwireb, membru fil-Kunsill Nazzjonali taż-Żgħażagħ. Nitlobkom biex tibdew taqraw, sejħu lil sħabkom u għarfuhom li aħna kapaċi nkunu l-bidla li tant bżonn juża f'pajjiżna. Tkun xi tkun l-iskala tal-azzjoni, wasal iż-żmien li ninsistu biex tinġarri r-responsabilità politika u istituzzjonali. Tkellem ukoll Robert Louis Fenek, attivist u membru fil-Moviment Graffiti. Għaxata naqrati u media li mhix ikkontrollata minnek, ħriġ tattakka issa meta sabu darhom mal-ħajt l-iktar nies potenti f'Malta. Vicky Cremona, l-President tar-Repubblika, fakret kif l-400 miljun euro insterqu minħalq dawk illi kellhom l-aktar bżonn. Minflok 400 miljun nefquhom biex nerġgħu nġibu l-isptarijiet tagħna tal-Maltin u Għawċin fuq saqajhom bijawhom lil-ħallelin. U Luke Bonanno fisem il-KSU enfasizza li l-aġir tal-Prim Ministru qed juri li Abela spiċċa kmandat minn nies ta' madwaru. Darba wara l-oħra f'dawn l-aħħar ġimgħat, inti sejjaħt lil dawk li sabtu saqajhom u mħallewx tagħmel li trid l-establishment. Nistiednek però tmur tqalleb daqsxejn fid-dizzjonarju u ssib it-tifsira tal-kelma establishment li hija propju nies li għandhom il-poter sabiex jikkontrollaw il-pajjiż. Meta naraw l-avvenimenti li ġraw f'dal-aħħar ġimgħat, m'għandikx tort taħseb illi inti mhux parti mill-establishment għax jidher ċar li huma n-nies ta' madwarek li qed jiddettaw x'tagħmel u x'tajt. Laqdiet non-governattivi li ħarġu jipprotestaw kienu l-UHM Voice of the Workers, l-Istudenti Demokristjani Maltin, il-Kunsill Nazzjonali taż-Żgħażagħ flimkien mal-Kunsill Studenti Universitarji, Moviment Graffiti, il-Medical Biochemistry Students Association, l-ICT Students Association, Jeff Malta, Penn Malta, ManuelDelia.com, Occupy Justice, Vuċi Kollettiva, Fondazzjoni Falcone, SOS Malta, l-MKSA, l-Għaqda tal-Istudenti tat-Teoloġija u l-Aditus.